Il-wara nofsinhar it-tajjeb u merħba bikom, grazzi tal-li tinaqdu magħna għal din is-sessjoni fejn intom il-ġenituri ta' tfal bniet li ħajidħlu fl-ewwel sena kindergarten tinaqdu magħna sabiex tagħmlu l-għażla tal-iskola tagħkom. Illum huwa l-ġimgħa it-3 ta' Ġunju, il-ħin huwa nofsinhar u aħna ntqajna magħkom sabiex intom tkunu tistgħu tagħmlu pubblikament l-għażliet tagħkom. Nirringrazzjakom tal-parteċipazzjoni tagħkom fil-laqgħa li għamilna l-bieraħ wara l-offsinar fejn intom iltqajtu mal-kapijiet tal-iskejjel li tawkom xi informazzjoni dwar il-kindergardens li intom tistgħu tagħżlu minnhom u anke sirtu tafu u sirtu familjari mal-proċess li aħna ħanħadmu dolodu. Jiena m'għandix għalfejn noqgħod intawwal ħafna, imma nibdew billi l-ewwel nagħmlu talba ċkejkna wara nagħtikom update kemm għandna postijiet f'kull kindergarten, xi ħaġa li ġiġa għandkom informazzjoni ħafna dwar għaliex għadnilkom biha kemm l-email li batnilkom u anke fil-laqgħa tal-bieraħ, imma llum nerġgħu nirrepetu dak li diġà tafu u kunu tistgħu tarawh anke fuq l-screens aktar il quddiem meta ntellaw l-informazzjoni neċessarja u rilevanti. U wara li nagħti dana l-update tal-pożizzjonijiet ta' kemm għandna postijiet f'kull kindergarten ngħaddu wkoll għall-għażliet tagħkom tajjeb. Nagħtu bidu mela billi nitolbu ftit flimkien fl-isem tal-Missier u tal-Ben tal-Ispiritu Santu. Amen. Nhar il-Ħadd hija l-festa tal-Pentekoste, l-festa tal-inżul tal-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. L-Ispiritu Santu li mhux biss niżel fuq l-Apostli imma niżel fuqna lkoll. Tajjeb u jina nħeġġixkom biex nkunu konxi u nkunu natu każ li l-Ispiritu Santu jgħat fina il-koll. L-Ispiritu Santu jimbuttana l-koll għal kull ħaġa tajba li aħna nistgħu nagħmlu. Nitolbuh biex jagħtina l-kuraġġ u l-qawwa sabiex nimxu fil-passi li huwa jindikalna. Kultant ikunu passi anke xi ftit li jitolbu ftit tal-kuraġġ u tal-qawwa u nitolbuh biex jagħtina l-kuraġġ u l-qawwa sabiex nagħmlu dak li hemm bżonn. Nitolbu wkoll għal dawn it-tfal tagħkom, daw ċkejknin tagħkom, il-mimmi tajnejkom, sabiex huma wkoll jikbru fl-għoża tagħkom u jikbru kif tixtiequhom intom ilkoll. Nitolbu lil Sitna Marija li mhux biss ħadet ħsieb ta' bina Ġesu, imma wkoll tieħu ħsiebna wkoll. Ukoll kienet ukoll ma' l-Apostli meta niżel l-Ispiritu Santu u kien ukoll huwa preżenti ħafna fil-ħajja tagħha. Dan jidher ħafna mela anka fil-laqgħa li kellha ma' Santa Elisabetta li propju din il-ġimgħa kellna l-festa tagħha meta hija marret iżżur Santa Elisabetta u kemm hi u kemm Santa Elisabetta San Luqa jgħidilna kienu mimlijin bl-Ispiritu Santu li laqgħu lil xulxin, ferħu xulxin, għarfu x'inhu jiġri ġewwa fihom, waħda li ħajkollha l-iben Talla u l-oħra li ħajkollha il-Profeta San Ġwan. U ekku faħru lill-Alla u ringrazzjah ta' dak li qegħdin jagħmel magħhom. Aħna nitolbu kemm il-Santa Elisabetta u lill-Madonna biex jgħinu lilna lill-edukaturi li ħajkollhom it-tfal tagħkom u lilkom il-ġenituri għat-trobbija ta' awliedkom. Nitolbu l-kol flimkien lil-Sitna Marija. Slim għalik Marija bil-grazzja memmija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Santa Marija itlopalina fl-isem tal-Missier tal-Ben tal-Ispiritu Santu. Amen. Ma ġembi għandi wkoll nutar Robert Aquilina li huwa wkoll bħali ħajkun qed jisma' l-għażliet tagħkom tajjeb u jirreġistra wkoll jikteb ukoll l-għażliet tagħkom fuq il-lista li huwa għandu bl-ismijiet tat-tfal tagħkom u jkun jista' allura jiċċekkja dak li jiena nagħmel. U nirringrazzjah tal-li kull darba kien dejjem magħna f'dawn il-sessjonijiet li kellna. U mbagħad fuq il-mejda l-oħra għandna wkoll is-Sinjura Merċieqa li ħadd tikteb l-ismijiet tat-tfal tagħkom fuq il-listi tal-iskejjel u l-iktar li hemm għandna wkoll il-Sur Gejtu Farrugia li ħajkteb l-għażliet li intom se tagħmlu fuq id-database tagħna fuq il-computer. Fiċ-ċella kif iddeskrivita mis-Sintja il-biera, il-kamra li għandna ma' ġembna ma' kamra imdaqsa, però li fiha ħamsa minn nies li qegħdin jaħdmu fiha 4 minnhom qegħdin iċemplu lilkom, nirringrazzjahom diġà għall-ħidma tagħhom. Il-postijiet li għandna disponibbli għalikom.
Mela, kif għadnilkom il-bieraħ għandna 11 post fl-iskola ta' St. Albert ġewwa il-Fgura. Nfakkar li l-kindergarten hija fil-Fgura mentri mbagħad il-primarja hija fil-Belt. Mbagħad għandna Sant'Angela Lija għandna 3 postijiet, mbagħad St. Angela Imsida għandna 3 postijiet u St. Angela Rabat għandna 8 postijiet. Il-bieraħ għadnilkom li St. Angela Ħażabbar għandna 4 postijiet. Pero propju qabel din is-sessjoni, aħna kellna sessjoni oħra fejn għażlu l-ġenituri tas-subien u f'din is-sessjoni kien baqgħanna 2 postijiet ġewwa St. Angela Ħażabbar. Għalhekk ħanagħmluhom disponibbli għal hawnhekk f'din is-sessjoni tal-bniet, mhux tant biex inżidu l-postijiet tal-bniet imma għaliex aħna ninsabu ħafna konxi li għandna 2 taħwa li huma tewmin u nixtiequ li jekk ikun possibbli ikollhom anke ċans li jmorru fl-istess skola tajjeb. Dak jibqgħu l-postijiet żejda vojta sewa daw jerġgħu jirriturnaw lis-subien kif kienu fil-bidu. Imma għalissa aħna nagħmluhom disponibbli f'din is-sessjoni sabiex kemm jista' jkun possibbli dawn il-tewmin ikunu jistgħu jmorru fl-istess skola. Mbagħad għandna post ġewwa St. Francis ġewwa San Ġwan u għandna wkoll 2 postijiet ġewwa Teresa Nuzzo. Mela b'kollox ifisser għandna 34 post. Tajjeb, aħna b'kollox għandna 31 applikazzjoni li rridu nagħmlu llum u issa nibdew dan il-proċess. Ma nafx hekk hux diġà għandna fuq il-linja yes. All right. Mela, yes, grazzi. Mela għandna l-Sinjura Formosa li flokket naqbduha bil-telefon tal-istudio li ma jaqbadx numri li huma mbarrati, qegħdin naqbduha bil-mobiles tagħna. Nirringrazzjaw għat-teknoloġija li żviluppat ħafna matul dan iż-żmien u qed inċemplu. Hello, l-għodwa tajba, Sinjura? Tajba. Għal Chanel? St. Angela Lija. Grazzi, Signora. Grazie, bye-bye. Mela, St. Angela Lija għal Chanel Formosa u s-sanaddu għal Victoria Borg Vizanic. Yes, l-għodwa tajba, Signora? St. Angela Lija. Grazzi, Signora. Grazzi. Grazzi. Mela St. Angela Lija għal Victoria Borg Vizanic, sewa mela l-ewwel 2 postijiet propju marru għal St. Angela Lija, ġifieri minn 3 postijiet li għandha dina l-kindergarten 2 minnhom ġiġa ttieħdu. U ngħaddu issa għal Eliza Karwana, numru tal-applikazzjoni 4872 u ninsabu fit-tielet post li għandna fost il-bniet sewa l nagħmlu dħula l-ewwel sena kindergarten. Yes, l-għodwa tajba Sur Karwana. Yes. St. Angela Zabbar, nirringrazzjak. Thank you. St. Angela Zabbar għal Eliza Karwana u issa din inċemplu lill-mammata Alicia Vella fin-numru 4, numru tal-applikazzjoni huwa 3561. L-għodwa tajba, wara f'sanir it-tajjeb anzi, Sinjura, St. Angela, yes, għal Alicia. St. Angela Rabat, grazzi Sinjura, grazzi St. Angela Rabat għal Alicia Vella, sewa. U s-sanaddu għan numru 5, tinċemplu l-mamata Sophie Genuis Colombo. Numru tal-applikazzjoni 4749. Tajjeb, tinċemplu l-mamata Sophie Genuis. Naraw xini l-għazla tal-dawn il-ġenituri. Yes, Lord, waraf sinar it-tajjeb, Signora? Yes, St. Angela Ħallija, grazzi Signora, grazzi. St. Angela Ħallija għal Sophie u daw 3 postijiet li kellna propju ġewwa Ħallija intażlu minn
Chanel Formosa, Victoria Borg Vizanic u Sophie Genuis Colombo. Ekku l-għażla tal-iskejjel bdiet tonqos mela, tajjeb, aħna kellna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 skejjel li stajtu tażlu minnhom. Mela l-għodwa warf sinar it-tajjeb, Sinjura Ċantar. Yes, Alana. St. Angela ir-Rabat. Grazzi, Sinjura, grazzi. Thank you, bye-bye. St. Angela Rabat għal Ana Ċantar. Wara l-nofsinhar it-tajjeb, Sinjura Buġejja. St. Angela Zabbar, grazzi, Sinjura. Grazzi, bye-bye. St. Angela Zabbar għal Eve Buġejja u issanna l-ewwel par tewmin, Soleil Mija u Scarlett May Sammut, it-tnejn Sammut, sewa Soleil Mija Sammut u Scarlett May Sammut. Ninnota li għandhom it-tnejn l-inizjali ta' kull isem l-istess. Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Mela għal Soleil u għal Scarlett. Teresa Nuzzo, grazzi Sinjura, grazzi, bye-bye. Mela Teresa Nuzzo għal Tewmin li għandhom l-inizjali SMS. U hekk għandna daw żewġ postijiet li kellna propju ġewwa Teresa Nuzzo, ħaduhom il-Tewmin u hekk għandna skola oħra mimlija. U dan ifisser li minn 7 skejjel issa għandna 5 skejjel li intom tistgħu tażlu minnhom tajjeb. Il-firxa tal-iskejjel naqset xi ftit. Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura Mikallef. Hello, għal Eli, yes. St. Francis San Juan għal Eli Mikallef. Grazzi, Sinjura. U issa ngħaddu għal Diane Adriana Vassallo li issa wkoll għandna mela San Juan kull ma kellna post wieħed ifisser anke l-firxa tal-iskejjel issa minn 7 niżlet għal 4 tajjeb. Ċekkja li l-nifsi 1, 2, 3, 4. Sewwa baqgħna 4 skejjel li intom tistgħu tażlu minnhom li huma St. Albert li tibda l-fgura u tkompli l-belt, St. Angela Msida, St. Angela Rabat u St. Angela Ħazzabbar. Tajjeb, u tinċemplu l-mamma bħalissa ta' Diane Adriana Vassallo, wasalna fin-numru 10, numru tal-applikazzjoni huwa 3002. Tajjeb, nirringrazzjawkom tal-kooperazzjoni. Yes, wara l-ofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Yes, għal Diane, St. Angela Zabbar, grazzi, Sinjura, grazzi, bye-bye. St. Angela Zabbar għal Diane Adriana Vassallo u sanaddu għal Alice Spiteri, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Wara nofsinhar yes. Għal Alice, St. Angela Rabat. Grazzi, Sinjura, St. Angela Rabat mela għal Alice Piteri. Grazzi. U sanaddu għal Jolene Tabone Mallija, numru 12, numru tal-applikazzjoni 3364. U naraw sa tkun l-għażla ta' dawn il-ġenituri. Għanna St. Albert ġewwa l-Fgura, St. Angela Msida u St. Angela Rabat u St. Angela Zabbar. Għanna 4 skejjel li intom tistgħu tażlu minnhom. St. Albert ikompli sal-Form 5 u mentri ta' St. Angela huma skejjel bla kontinwità huma kindergardens biss u mbagħad tapplikaw fl-ewwel sena primarja tajjeb. U tkunu tistgħu tapplikaw bil-kriterju bħala skola bla kontinwità. Tajjeb ukoll però li tkunu tafu li tistgħu tapplikaw anke fit-tieni sena kindergarten bħala applikanti oħra mingħajr ma titilfu l-post li għandkom diġà ġewwa St. Angela għaliex fil-tieni sena kindergarten ħafna
Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura Tabone. Wara nofsinhar it-tajjeb, St. Angela Msida. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Angela Msida għal Jolene Tabone Mallija, tajjeb. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Għal Mija. No choice. Grazzi, Sinjura. Grazzi, napprezzi. Grazzi tal-li weġib ċorta telefonata tagħna. U issa nċemplu wkoll għal Alajza Debono Farrugia. Alajza Debono Farrugia narawx nażla tal-ġenituri. Kontit ngħidilkom li għandna ħafna kindergardens u skejjel primarji li tal-bniet li jiftħu fit-tieni sena kindergarten. U jekk xi ħadd ikun interessat propju f'xi waħda minn dawn l-iskejjel, ikun jista' japplika bħala applikanti oħra s-sena d-dieħla. Fakkar però dawk li huma ġewwa St. Angela meta jekk wara t-tieni sena kindergarten ikun jistgħu dejjem japplikaw bil-kriterju ta' applikanti oħra, applikanti ta' skola bla kontinwità u hekk jiġi riservat lilhom post f'xi skola minn tal-Knisja. Dejjem jagħmlu l-għażla skont il-polza tal-għażla skont dak ir-riżultat, imma jaqbżu il-polza ta' parteċipazzjoni għaliex bil-polza ta' parteċipazzjoni dawk li jiġu fuq wara m'għandniex postijiet x'nofrulhom tajjeb aħna il-postijiet tagħna huma limitati, l-iskejjel li għandna huma limitati u għalkemm nofru l-postijiet kollha sfortunatament m'għandniex post għal dawk kollha li jixtiequ jitgħallmu u jkollhom l-edukazzjoni tagħhom fl-iskejjel tagħna. Tinċemplu bħalissa lil Alajza Debono Farrugia lil mamma jew il-papà tagħha, dan wasalna fin-numru 14, numru tal-applikazzjoni huwa 4678. Naraw il-ħin l-ħin bħalissa huwa l-kwarta għadhom kif għaddiet, ġifieri qegħdin propju 15 minuta 15 l-applikazzjoni. Minuta għal kull applikant tajjeb. Nirringrazzjaw il-kooperazzjoni tagħkom ilkoll għaliex bekk nżommu ritmu tajjeb u ma ntawlux f'dan il-proċess daqsxejn tedjanti u naħseb anke daqsxejn ta' ansjetà lilkom ukoll da dawk li jkunu għadhom qed jistennew imma bil-kooperazzjoni ta' kulħadd nibqgħu mixjin u kulħadd ikun jista' jagħmel l-għażla tiegħu meta ikun imissu. Bħalissa qegħdin nikkuntattjaw lis-Sinjuri Debono Farrugia. U l-għażlet li tistgħu tagħmlu minnhom huma jew dawk ta' St. Albert il-Fgura li fil-passat kienet skola tas-Subien il-Belt u kienet ukoll biss tibda mill-ewwel sena primarja ma f'dawn l-aħħar sentej fetħu kindergarten ġewwa il-Fgura u għandhom il-pjanijiet għand l-awtoritajiet tal-planning tal-ippjanar għall-approvazzjoni tagħhom biex ituhom il-permess biex jiftħu wkoll kulleġġ bil-kinder primarja u sekondarja ġewwa Ħalaxa. Nawgurawlhom li dan il-xogħol jibda ma jdumx ħalli jkunu l-istudenti jkunu jistgħu jibdew jattendu propju f'din l-iskola f'dan il-kulleġġ il-ġdid. Mela għandna l-St. Albert the Great ta' skola ta' Dominikani li jinsabu kemm il-Belt Valletta, anka il-Birgu, anka ir-Rabat, anka lejn l-Imsida, l-Pjetà tajjeb u anka ġewwa ta' Sliema Nazzarenu kolli ngħid dawk huma l-postijiet fejn jinsabu d-Dominikani, barra wkoll li għandhom ukoll xi ħaġa fil-missjoni propju l-provinċjal li għandhom bħalissa Father Vincent huwa wkoll ex-missjonarju biex ngħidulu hekk li qatta ħafna żmien ġewwa l-Brażil. Wara nofsinhar it-tajjeb, St. Angela Rabat, grazzi Sinjura. Grazzi, bye. St. Angela Rabat, Alajza Debono Farrugia u issa qed inċemplu lil mamma ta' Nael Grixti numru 15 tajjeb bin-numru tal-applikazzjoni 3847. Sewa ħanna naraw sa tkun la Yes, wara nofsinhar it-tajba, Sinjura. Wara nofsinhar. Yes. Hello.
Iva, grazzi Sinjura. St. Angela Rabat għal Nael Grishti. Tajjeb, St. Angela Rabat għal Nael Grishti, numru 15, u sanamlu naddu għal numru 16. Wara nofsinhar tajjeb, Sinjura. Wara nofsinhar, yes, għal Sara. St. Angela Msida, grazzi Sinjura. St. Angela Msida. Iva, St. Angela Msida, Sinjura għal Sara Gawċi, tajjeb. Tajjeb, all right, għal li istanaddu għal dik li tinsaf il-numru 17, l-axar wahda li jena għandi fuq paġna 2, tajjeb, Liza Fenek. Liza Fenek, numru tal-applikazzjoni 3120. Wara f'sinar tajjeb, Sinjura. Hello għal Liza. St. Angela Rabat. Grazzi, Sinjura. Grazzi, bye-bye. St. Angela Rabat għal Liza Fenek. U sanaddu għal paġna 3 għanna l-Lea Kakija Cortis. Lea Kakija Cortis li tinsaf wara nofsinhar tajjeb, Sinjura. Wara nofsinhar, yes. Lea St. Angela Rabat. Grazzi, Sinjura. Mela, St. Francis, xridna namlu għeme, San Juan. Nirringrazzja l-notar li nota li jena flok ktibt il-lokalità tal-iskola, ktibt il-kunjom tat-tifla. Dawn zbaljini jiġru kull jum mhux hekk. U għalhekk importanti li jsir iċ-checking. Jiena ma noħodux bi kbira li nħu żball jew li xi ħadd jieħu żball għax hija ħaġa li tiġrilek mingħajr ma tkun taf. L-importanti għalhekk li jsir l-iċċekkjar tajjeb, m'għandniex neħduha bi kbira li xi ħadd jiċċekkjana u jara li kollox huwa sew. Għaliex ħadd minnha huwa infallibbli, anke l-Papa mhux kollox huwa infallibbli, f'affarijiet ristretti ħafna huwa infallibbli. U nirringrazzjaw il dawk kollha li jgħinuna u li jgħinuna nindunaw anke bl-iżbalji tagħna u li naċċettawhom tajjeb. Bħalissa din inċemplu lil mamma ta' Mikaela Bonanno, numru 19, ħan naraw sa x'inhija l-għażla tagħhom. Numru tal-applikazzjoni ta' Mikaela hija numru 3603. Wasalna fin-numru 19, għandna b'kollox għandna 31 applikazzjoni, jisu għandna żewġ terzi, kważi żewġ terzi tal-applikazzjonijiet ġiġa lesti. Ringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom, tal-li tkunu lesti biex tieħdu t-telefonata tagħna u hekk inkomplu b'dan ir-ritmu li aħna mixjin bih ta' applikant kull minuta tajjeb. U dan grazzi tal-kooperazzjoni ta' kulħadd tagħkom il-ġenituri. Għalunna wkoll li kemm dan il-proċess inbidel minħabba l-COVID fejn qabel konna niltaqgħu f'xi skola, f'xi sala ta' xi skola, kontu tiġu hemmhekk u dak li jkun kien jagħmel l-għażla tiegħu. Prattikament kien ikollu jiddedika prattikament nofs ta' nhar tajjeb biex tinqala mid-dar, tiġi l-iskola, ssir il-preżentazzjoni, toqgħod tistenna u mbagħad tagħmel l-għażla tiegħek. Illum COVID bidlinna anka dan il-proċess u forsi ġabu iktar sempliċi fis-sens li wieħed jista' jibqa' d-dar jew anke fuq il-post tax-xogħol tiegħu u jiddedika biss ftit ħin minn ġurnata sħiħa għal l-għażla tat-tfal tiegħu. Anke l-preparazzjoni l-laqgħa li żidna bi preparazzjoni għal din il-laqgħa tagħna ta' filgħodu hija ta' għajnuna kbira, xi ħaġa li qabel il-COVID ma konniex nagħmlu qas konna noħolmuha. Veru kellna l-vantaġġ il-kbir u sabiħ ukoll li intom kontu tistgħu żżuru l-iskejjel. Nittamaw li hekk kif issa din l-ħolma kera tal-COVID tispiċċa u wara l-nofsinhar tajjeb, Sinjura. Iva, għal Mikela. St. Angela Rabat. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Angela Rabat għal Mikela Bonanno u direzzjoni tgħidli wkoll li daw 8 postijiet li kellna ġewwa St. Angela Rabat imtlew ukoll u ħanajdu tfal li ħajibdew jattendu propju f'dawn l-iskejjel. Alicia Vella
Ana Ċantar, Alice Spiteri, Alajza De Bono Farrugia, Nael Grishti, Lajza Fenek, Leja Kakija Cortis u Mikaela Bonanno. Dawn huma tfal, it-tmien tfal li ħibdew jattendu propju ġewwa St. Angela Rabat. Kif isser ukoll li issa l-firxa tal-iskejjel li tistgħu tanżlu minnhom hija ftit iktar ristretta u issa tistgħu tanżlu mill-iskejjel ta' St. Albert, ta' St. Angela Msida u anka ta' St. Angela Zabbar. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Yes, għal Nora. St. Angela Zabbar. Grazzi, Sinjura. Thank you. St. Angela Zabbar għal Nora Aber. U issa ngħaddu għal dik li qiegħda fin-numru 21, Anna Grace Mifsud. Tajjeb. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Good afternoon, Alana. All right, grazie Signora, no choice, Alana Grace, u Signora għaltinna u koll ħatażel mbagħad il-waiting list. Tfakkarni u koll li l-ġimgħa d-dieħla ħana nikbulkom email fejn natukom nikkonfermaw bil-miktub il-għażliet li jintom qegħdin tagħmlu bħalissa, nistidnukom twedu l-kollaborazzjoni tagħkom mal-iskola li jintom għażiltu, tkunu tistgħu tagħmlu wkoll il-ħlas tar-reġistrazzjoni ta' €50 u anka natukom il-possibilità għal dawk li jixtiequ li tinkitbu fuq il-waiting list ta' mhux iktar minn 5 skejjel. Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Hi. Yes, għal Georgia. St. Angela Msida. Grazzi, Sinjura. Thank you. St. Angela Msida għal Georgia Emily Bruce. St. Angela Msida kellna 3 postijiet biss u imtlew ukoll. Għalhekk ħanaraw il-postijiet li imtlew ġewwa St. Angela Msida u tfal li ħebdew jattendu St. Angela Msima huma Jolene Tabone Malija, Sara Gawci u Georgia Emily Bruce. U issa għandna l-Sinjura Xkembri fuq il-linja wara nofsinhar it-tajjeb għal St. Albert. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Albert għal Katie Xkembri Mikallef u issa wasalna għand it-tewmin ukoll għandna lil AJ Xkembri u Lea Xkembri. Wieħed minnhom huwa tifel u però qed niġbruhom flimkien daħadni għan konsiderazzjoni mill-ewwel it-tifel ħajidħol bis-saħħa tat-tifla tajjeb u jmorru fl-istess skola. Tinċemplu propju l-ġenituri ta' AJ u ta' Lea, naraw se tkun l-għażla tagħhom. Ninnutaw li issa l-għażla wkoll hija ristretta għal żewġ skejjel jekk St. Albert jew St. Angela Zabbar tajjeb u naħseb it-tnejn li huma għandhom biżżejjed postijiet biex jilqawhom it-tnejn, però m'għandix l-informazzjoni preċiża qudiemi għalkemm intom għandkom fuq l-screens naħseb aġġornati iktar minni. Tinċemplu l-ġenituri ta' AJ u ta' Lea ħannaraw li masul ta' skola ħadkun għalihom. Wasalna f'paġna 3 jien għandi 4 paġni tajjeb u wasalna fin-numru 23 minn total ta' 31. Dan ifisser li baqgħanna 7 għażliet x'nagħmlu tajjeb u nitterminaw ukoll dan il-proċess. Fakkar li għada wara l-ofsinar, għada intellaw fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja l-ismijiet ta' tfal u l-għażliet li intom qegħdin tagħmlu, tkunu tistgħu taraw ukoll recording ta' dana il-sessjoni li aħna qegħdin nagħmlu magħkom grazzi għal WeMedia u l-studios. Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura Xkembri. St. Angela Zabbar, grazzi Sinjura, grazzi. Mela, AJ u Lea ħajmorru St. Angela Zabbar u kif isser ukoll li St. Angela Zabbar imtliet ukoll u sanna għażla Yes, wara nofsinhar it-tajjeb. Yes, bonġu, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Għal Soleil,
Saint Albert tal-Fgura. Grazzi, Sinjura, grazzi. Ma nafx jekk il-direzzjoni tistax tieħu paċenzja bija, ma rnexxilix naqra tfal li ħajkunu jattendaw Saint Angela Zabbar. Tajjeb, jekku nirringrazzja d-direzzjoni li terġa' tatna l-lista għandna lil Eliza Karwana, Yves Buġeja, Diane Adriana Vassallo, Nora Aber, AJ Xkembri u Leja Xkembri. Yes, Signora Zammit, wara l-ofsinar it-tajjeb. Good afternoon, Saint Albert Fgura. Grazie, Signora. Thank you. Good day. Saint Albert Fgura għal Nora Zammit para skandalo tajjeb u naddu sa għal dik li wara nofsinhar it-tajjeb, Signora. Saint Albert Fgura, grazie, Signora. Saint Albert Fgura għal Stella Kassar u mbagħad ngħaddu għal Giulia Grima li tinsab fil-post numru 28 skont ir-riżultat tal-polza tal-għażla tajjeb. Giulia Grima ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri li bħalissija ristretta jew Saint Albert jew no choice. Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Saint Albert, Iva, grazzi, Sinjura. Saint Albert għal Giulia Grima u naddu issa l-aħħar waħda li għandna fis-sessjoni tagħna ta' dolodu fid-29 post għal Natalia Buġeja. Natalia Buġeja ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tagħha. Tajjeb u nikkonkludu dina s-sessjoni magħkom. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Yes, għal Natalia. Saint Albert, grazie, Signora. Grazie, baba, l-ġurnata tajba. Mela, ekku għamilna l-għażliet kollha li kellna għalikom dolodu. Nirringrazzjakom il-koll tal-kooperazzjoni tagħkom. Bħalissa l-ħin huwa propju nofsija u 2 minuti. Sewa, u aħna kellna 31 applikant. Pratikament żammejna ir-ritmu ta' applikant kull minuta. Nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom, nirringrazzja n-nies li għandi ma' ġenbi hawnhekk, nirringrazzja wkoll in-nies tal-We Media, it-tim kollu tal-We Media li għandna diversi nies min jħossib is-sound, il-screens, il-grafika, eċetera, tal-support li huma jagħtuna u issa fl-istudio wkoll diħlin nies tagħna mill-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja li kienu qed jagħmlulkom it-telefonati tagħhom. Aħna din kienet it-tielet sessjoni dolodu ta' li kellna magħkom il-ġenituri fejn saru diversi għażliet. Kellna dħul fl-ewwel fit-tieni sena kindergarten, fl-ewwel sena kindergarten subien u din tissa propju ta' l-ewwel sena kindergarten bniet. Ma ġenbi għandi nfakkar għandi ma dejjem nutar Robert Aquilina li ċekkja x-xogħol kollu tiegħi u sab li anke żball, nieħu gost li korreġini. Grazzi ħafna nutar. Is-Sinjura Merċija li kienet tikkopja l-għażliet ta' tfal tagħkom fuq il-listi tal-iskejjel u Sur Gejtu Farrugia li kienet tinniżżel l-għażliet fuq il-database li servina bħala il-magna li minna noħorġu r-rapporti, ninkbulkom l-emails, eċetera. Warajja issa għandna l-Sinjura Annalise Vella li kienet qiegħda tgħaddi t-telefonati tagħkom għandi u li jiena nutar konna din nisimgħu l-għażliet tagħkom. Grazzi Annalise tal-ħidma tiegħek, is-Sinjura Amelia Kallejja u Sur Joe Merċija li kienu qed jagħmlu t-telefonati tagħkom għandkom u jagħtukom l-informazzjoni tal-iskejjel kemm għandna postijiet fihom u l-Sinjura Cynthia Kassar li wkoll kienet qiegħda tagħmel it-telefonati tagħkom barra li tikkoordina wkoll ix-xogħol kollu għadħul fl-iskejjel tal-Knisja l-uffiċċju tieħu ħsibu u b'dik l-dedikazzjoni u attenzjoni tagħti każ għal kull dettall. Aħna ikonna mal-4,000 applikazzjoni u kważi 1800 post x'nimlew tajjeb u b'attenzjoni għal kulħadd kollox jimxi sew. Grazzi lis-Sinjura Cynthia Kassar u lilkom il-koll u l-dawk kollha li qegħdin magħna hawnhekk u anke xi uffiċjali fl-iskejjel fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija, fil-Kurja tal-Arċisqof u l-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja u n-nies ta' We Media. Grazzi tal-attenzjoni, nawguralkom suċċess fl-edukazzjoni u t-trobbija ta' awliedkom il-wara nofsinhar it-tajjeb lil kulħadd.